Henley & Partners hija l-kumpanija internazzjonali li qed tmexxi l-programm ta' kisba ta' ċittadinanza b'investiment f'pajjiżna minkejja l-attakki qawwija li l-kap nazzjonalista Simon Busuttil qed jagħmel kontra l-gvern u kontra din il-kumpanija. L-Partit Nazzjonalista fil-gvern sa ftit ta' xhur ilu biss kien qed jaħdem mill-qrib ma' Henley & Partners. Dan kien ikkonfermat mhux biss minn Tonio Fenek f'dikjarazzjonijiet kollha tifħir li wara l-aħħar elezzjoni ġenerali għamel dwar il-kumpanija Henley & Partners, iżda anke minn Simon Busuttil innifsu f'intervista fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet mal-web portal Dive. Wara l-aħħar elezzjoni ġenerali Tonio Fenek bħala deputat nazzjonalista u bħala ex-Ministru tal-Finanzi kiteb hekk dwar Henley & Partners li bħalissa qed tkun attakkata b'mod aħrax mill-Partit Nazzjonalista. Henley & Partners hija ditta li kellna l-pjaċir illi naħdmu magħha, rikonoxxuta internazzjonalment bħala ditta l-għażla ta' residenza u pjanar ta' ċittadinanza. Fittixna l-parir tagħhom għar-riforma tal-iskema tar-residenza u l-iżvilupp ta' programmi ġodda iddiżinjati biex jattiraw investituri barranin lejn pajjiżna. Tonio Fenek żied jgħid li ħadd m'għandu l-erf li għandhom Henley & Partners f'dawn l-oqsma. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet f'intervista mal-web portal Dive, il-kap nazzjonalista kien mistoqsi jekk kienx jaf f'daw id-dikjarazzjonijiet mimlija f'taħir illi Tonio Fenek għamel lil din il-kumpanija. Jirriżulta illi Fenek ħeba dawn id-dikjarazzjonijiet kollha minn Simon Busuttil għaliex għall-mistoqsija li saritlu il-kap nazzjonalista ma weġibx illi kien jaf bihom. Anzi, Simon Busuttil kellu jammetti li l-gvern nazzjonalista li spiċċa f'Marzu li għadda kien ingħata pariri minant Henley & Partners, l-istess kumpanija li l-istess kap nazzjonalista illum qiegħed tant jattakka. F'intervista ma' Dive, Simon Busuttil interpreta d-dikjarazzjonijiet ta' Tonio Fenek bħala sinjal li l-ex-Ministru tal-Finanzi qed jirrakkomanda lil Henley & Partners għal xogħol li dawn għamlu. Il-każ ta' Tonio Fenek mhux l-uniku wieħed li jkxef it-taħwit kbir li hemm fil-Partit Nazzjonalista dwar il-programm ta' kisba ta' ċittadinanza b'investiment. One News il-bieraħ wera kif id-ditta tal-avukati ta' deputati ieħor nazzjonalista Francis Zammidemek għandha interess finanzjarju qawwi f'dan il-programm għaliex qed tirrappreżenta kumpanija Kanadiża Artin Capital li kompetit biex tkun hija li tmexxi dan il-programm minflok Henley & Partners.